Għax fil-fat jiena dak iċċekċik li qed taħsebin, jiena kont iċċekku meta kont żgħir, kont għandi dak xejta tal-mija biċċekċika fejn hija. Skużani ġamma naħseb tħażin, taf, ġemma jiskużax. Ej, insomma qed nagħmel prova jien mhux iċċekċek. Prova ta' xi ġar. Għax oħtok, oħtok, għalat li waħda tal-indan. U iddeċidiet li se nifħos fejn issa. Għandarasa, għandarasa, minni armin ta' soldat askri. Xej, kolonel mux edi. Ġifri għattaj li għanna zefnek oħti. U zefnetni waħda soldat. Għanna xafet għoda bil-bir. Asker don ta' u jintax kem zefnetni li. Ej, għankeri, l-għankeri d-dawna. Għanni li ma' kienieċ zefnetni bil-mużga kif għattajtin. Mela. Darba kien hemm wieħed Ingliż fih daqsi u daqset kellu paridej u żefnitni taf għax qalet li t-tanta. Intant x'inhi li qed iżefflek għal għax kif kwalità ta' mużika? Jien naf skolz, nos. Skolz. Polz. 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 Ħelwa ta' erba passi żgħar u dur il-ħin kollu. Bdejna nduru, bdejna minnaw bid-dawra, ħtejna mill-kuruturi, ħaddejna għall-kamra tas-salott, insomma fejnkom il-putruri. Tlajna fuq il-bejt, torna nawra mal-bejt, insella bil-garra. Għad tidduru da' dak għax ma portux fil-ġdien. Mex biċ-ċajna, mex biċ-ċajna. Fuq dak il-kaktus li għandek. Għax kif rajtek ġej, għatta raġanni ximxin fetta. Skużani, ġanta, ħagob li l-kafi. Ah, jarta. Ajba. Ajba. Eka kendom! Ej, li si għanistenna bil-veru fara su bil-pasta da fintin. Kendom, xa kendom għanna l-prova. Għandek raġun, għatta sabbin, għandek raġun, imma kwa għed nitkellem maħu. Konna għed nnejdu, mux aħjar nifloħnu għodu nisfnu. Nimman nindubbaw xiexeba kaktusi. Ej, aħjar! Namlu di ta' ċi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 
سينيورينا جوزا بورتسانتوتشي تريد انتهو بزوجك للجاني كالافاتو بومباردير في الفورسي ارما دي دامالتا مسكنة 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 جوزا بورتسانتوتشي اوحت فريدو الفرا ليهب البطريق طهر غمدا ويا ليه ليه تريد انت اللي تدخل الريسبونسابلتايت والدرتيت كلها اللي يجيب ميهو دي اللعدة وفدان الزويج ايا ريت تريد انت وكل الصفو كلوش تويت اوصل الانمنت اللي سدوه حسيب دوك الحصارات كلها اللي يزيستو في الدار بيتيش السينيورينا جوزا باللي دي حسيب نسويهم دوك الحصارات كلها اللي يبدأوا من لغمة دار في الطبارة وزريق بيتشاو في دار بلودات التلفزيون عريج عدنا ما سبيتشاو هاي البرتاني شما يسبيتشاو شيخ سبتدي شي بوفو شي بورشينيل هالينا تريد Fredo! Ah, padre guardia. Ara, fra, halli il borma mini deik. اطلع كلش وموران باتريج لورمو وبات يا اللي كوش عندك تعمل ايه سمو بسوباش نعمل هلك مش سوبا الساعة خبر راسك شي مش سوبا عمل ايه تايلك اسه هو سيبا باتري بوكو لارك فيها تاو طيب انتي قدمة كل ما تتعمل تستيبا شفتت كود بانس جيناش اللوم ما يستاش اللوم اللي تمور يارا الفاميلياري تياو اتفهم خبا طيب عاش نايد لو كالمونارا شتايد لو لا
najdlu zgedri għal-taħallija, jissin. Għal-taħallija, fedek, grazie, taħfred. Meta kif iselli għal-taħallija, meta u mux minnħallija, ta' xinu bitti għafredu? Et inkwitani, eh? Ikolli najt defes xaħġa frasu li edha tħawdu. Tajt li kienaw xaħat għallu xie kelma mux floka popull, eh? ċaħad la għallu xie kelmo ħalie, għadek ma bdejx tħawwet il-borma, ibda ħawwet il-borma, pupu. Titilu għalli nisajem baram, għal mistħija ma fqajx nikbejn, taf matri gwardjan. Dar imbaram. Kelma li jużaw il-nis li jisabu taħċitu u l-kbir u li jinarqu u jintrassu fil-fost għat l-pessimizmu, l-pessimizmu mux postu għawn fil-kunvent. Le, dak il-ġuvni zgur li mux siktu pupu, taf. Mux sebtu zgur, Patrick Guardian, ta' għarra da' xej, il-patata bil-qoxra u bil-ħamrija, b'kollox ta' faħħa fil-soppa. Għarra, pupul, neħk il-borma minnem, maġara xej. Paċenzja, il-lum namlu sakrifiċju, u nindew nikkuntentaw biftit ħobs mixwi u biftit kafe. U jkollok tħuħsib kollox-in, pupul. Nħuħsib kollox-in? Kollox-in. Għaxar barri. Xatli? Għattak najt il-Pietru, najt il-Pietru, jtini daqqatit fi xiewi tal-ħob, sux. Tajt il-Pietru, mbad noħdu kolla bżaqna ħojta, eh? Irrit najt il-lum, Pietru għandu xiaħ, ma nisax noħdu nisrattaw. Lele, uħsib kollo xiet, għatta l-bicċi tal-ħobs, għamelo għtajja bitta, għanna kol ħatja bjaħed għada l-affarijiet. Imma damma nafxie ċraħdu fritta. Ek xejn, la ħedġa fit-tisir, la fit-tindif. La jiexa l-xema, xejn, ma nafx taħħir. Jina għedni nkwieta, eh? Taf li kważi kważi li preferet kif kien qabel jien? Iva. Isma, kif kien qabel kien fih aktar tiggosta taf? Xej, sar imperfex hekk! Ħaġa waħda naf fiċċir. Postu fil-ċina mhuwiex. Le mhuwiex żgur, għax issax sa nistennew Patrick Guardia, illi nsibu xi lazz tal-qorq mal-ispagetti, hux. Iva, anke qabel kien imperfex ta'. Ma kellu l-ebda metodu, kien perikolosu, jiena naf. Veru, ma kif għatlek qabel kien fih x'tigosta ftit ma sta xejn hux. Kien fih x'tigosta ta' falix. Għax il-periklu li kellu qabel kien sfors l-entużjażmu, sfors il-ħeġġa, kien ikanta, jisfen jallegra lil kulħadd qogħdu sfrattaħ. Kunvent, mhux għax qed ngħid il-kunvent irid jisfrattaħ. Imma nippreferi kif kien qabel. Avolja jien kont qed nissogra ħajti, imma nippreferi hekk milli mitlu bl-ħeġġa. Għas naħf xfakta u kif? Kif fiħ għos? Iva, kif fiħ għos? Tista ma stramba kħirġa minn għandi di, lejn li fiħ għos? Għax kemmel darba qasamielek li jilek ta' Patrick Guardia. Imma tajt inkwita bxie ħaġa, imma tajt. Xieċra? Ikolli najt illi uħtu ġutu. Jista jgħat il-kasta għax u ma jħobbi mittidu għal xejn. Allura kull meta jmur. Ja, unek, jgħahdem, ħafna, jista ma nxieħdem kif. Għax kull meta jmur id-dar għax u jħobbi jiftaħar maħna ta' li ma jmiss xej id-dar, allura uħtu ġuża li jgħu tarax xedan. Kull darba li jmur u ma jgħamil xej, u batu għandu uħra, Patrick Guardia, ta'. Ġiġifieri għandu uħra. Pelu mux li ġuża biss għandu? Le, jena mux għall-attitudni qiegħed ngħid. U li l-uħtu jħob jitta maħal xej. Uħsib il-ħobs, Patrick Upur. Patrick Guardia. Aġilo, mu itħol, itħol. Sejjer? Ħaffif biex nilħaq ta' 6:30 mill-missa. Mawx għalija, et nara li se tuħuċi ħwejjeġ miegħek. Mhux tittar ħwejjeġ biex taħsilhom li oħti. Mawx għalija. A propositu ta' Fredu, sibtu u spjegajtlu kollox. Jiena nħossni fiduċjuż Patrick Guardia u għandi qalbi qawwija li fi żmien jumej Fredu jkun siktu għal kollox. Daqshekk malajr nissu ħajr l-alla. Imma ġilor ma nixtieqx inżommok għax ikollok mur ta' San Franċisk. Imna l-fakkarni għara, għan ninżel miħak sal-misraħ ma jimportax. Għax għed l-lunzu u l-loktu, forse n-arrum da' xej, t-tifim. U għad nikunu miexin, u għad forse t-tifim, u għad xie proġett. Għor, ma sor papħal di karri mi. Għara, popol! Għaw xen ta' mela, popol! Għaktar ħagġa li n-iddajja' namel, bit.
Jaqqa! Al-fra, għala transfer innaħata fuq tal-konvent uħatta uverir. Bess, jaqqa, għal-raniċ dan għalix. Għalix, bħal xej titħajjar tajt li ma tafx blaffariet ta' fredu l-fra ent. Ejwa, miskin, għaddej minn seja għazina. Xej, għaddijo ritratti, għaddijo xem xtila u nizla, għaddijo kollox. Jaq tritt pupu t-tittan kif tajtin fuq il-kamp nar toħu xir-ritratti ta' xemx, nizla ta' tekwi ta' xejta. Mur! Għamel li tritt dunka tritt u kċejna noħod bl-axseba jien. Entu, maskirna l kek u ibqa zgur biet il-li nsibruħ fil-ħamrija tal-ġlina x-tġaqjat narad l-anfħal-issa. Gwadjan ħelum kull, xie għalli ħuħsi biet. U tela, emma rani, tinqatta l-ħobs għallejna. Mela ġintrodott il-ħobs ma s-soppa kif qed nifhem jien. Le biet, is-soppa ġiet imneħħija mill-menu. Kif? Għallejna ħobs mixwi mal-kafe biss biet. Aktara. Mara, bor ma soffa bħal din karremi. Li kont naf li settini daw l-aħbajet żina, kont nibqa' nilab mal-fritt tal-qattusa ma kont neżaq lejk. Forma soffa ħarremi. Xabbarijiet daw. Allora, xejn hekk. Maħdu xejn ħobs biex. Bimenti xtara x'għamel Fredu, qabad wadda bil-patata, bil-qoxra u l-ħamrija b'kollox fis-soppa. Ettara. Ma allora, dal ħobs hekk din irquqija trasparenti xejn. Ara bil dak ħareġ il-konvent huwa mill-pjaċir u tbissli xejn, fehm tax bħalissa lilek tafx qiegħed narak, qiegħed narak iddur għall-pnistilel isek astronauta fl-ispazju. Ara mill-pjaċir mur lilha, mur kompli jilek mal-fer tal-qatusa, mur. Ma ġarħi, ma kellekx għalfej ġib dak il-ħellu kollu ta'? Mela ma tafx li fil-kuvvet kull minn nafx il-patri, eh? Ui, bamma, tritt titil kilometeo, u xax wara kollox għan niftehu. Għanna l-gwardjan se jisawiċna. Għanna liħor se jidoq l-ori. Liħor se jina. Liħor tratti, viva. U jinti kollom xaħġa għal-wara, da' u għandu għed dak loħxon, dak jikol ħafna. Dak soċ korro sintu. Ħobbu ħafna għedilu dak. Bisma il-dixijiet li ġibta u ordinari, naħetom fuq dik il-xkaffa ta', poġġetom naqfu l-bakka, dik il-xkaffa għet memmer, ma nata'. U għamil ta', dik għanaqbat se naqbat il-neħi kollox jien. Dik għal San Juan. Fredu ħija għal xidan bandu jġira ġej għal San Juan. ċek, u bat imur n-ordnat nejn surata nis, jenu namlu kollox. Ej, naqra ma' kull imkien, qed tifhem. Oh, ħannejlek ġanta, ħannejlek, il-lejla narak iktar gustus mis-soltu ta' mhux għal xi ħaġa ta'. Bejnietna se bidu l-kalzetti. Eh, se tbidilhom ukoll ta' aħjar. Dak kien nintaqgħu il-ħamur aħjar bidilhom. Mela ħadd xosefi. Mur għallejla, għallejla. Mur bokket ħalix, narak il-lejla. Kemm moħelu. Morara Josefi, morara. Josephin taħsejk għab se tinket. U Lucy, morara Nus, il-lejla bta tal-għandim dik il-libsa. U li miskina marret nejtejt xej kontra taħħa, għajtejt fuq kollu se tamil li brajs mejt. Eja, dinja, ha? Eja, dinja, sa tuħu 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 Għal-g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 ħal-